Jekk il-Gvern Laburista mhux se jammetti li għandna problema tal-faqar u minflok jinfexxi jgħajjar lill-Oppożizzjoni, allura żgur li l-problema mhux se jsolvija. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija waqt intervista fil-programm Net Live fejn mill-ġdid tenna li kulħadd għandu dritt għal ħajja diċenti. Iddikjara li mhux uman li f'pajjiżna jkollok imqar persuna bla saqaf fuq rasa aħseb wara 3200 fil-lista jistennew post tal-housing. Lil daw kif ħajjinhom? Kif ħajtejbilhom ħajjithom? X'inhu ma l-affarijiet li ħajamel lil dawk li jistgħu jgħinu lilhom infushom itihom l-inċentivi, l-edukazzjoni, il-possibiltajiet. U lil dawk li jagħmlu x'jagħmlu ma jistgħux joffri sistema xibka ta' komfort illi pajjiż ċivilizzat illi għaddej minn surplus wara l-ieħor jista' jieħu ħsiebhom. Adrian Dalija esprima tħassib dwar id-dikjarazzjoni tal-mexxej Laburista Joseph Muscat illi kważi ftaħar li għalqu mal-4,000 kumpanija taħt dan il-gvern. Fost oħrajn fakkar li dan ma jinkludix ukoll eluf li waqfu minn xogħol illi l-gvern ma jinteressax minnu fosthom il-bidja, settur fejn il-Partit Laburista stess qal li ma jikkontribwixxix wis għall-ekonomija. Mela min jimpurtaħda? Mill-ftit mażula? Mis-700 persuna of trust illi bejnietom jieħdu 20 miljun fis-sena, 100 miljun f'leġiżlazzjoni waħda, dan huwa gvern tan-numri imma aħna oppożizzjoni tan-nies. Tkellem ukoll dwar l-ugwaljanza kif fil-budget ġew injorati anke n-nisa. Adrian Dalija jistaqsi kif il-ħaddiema nisa jistgħu javvanzaw fid-dinja tax-xogħol jew imqar jiġu offruti tama li jagħmlu dan jekk il-budget injorhom. Wara li uffiċjali qrib il-Prim Ministru u skandlu wara skandlu ta' Gvern Laburista ħamġu isem pajjiżna, il-budget tal-Gvern injora wkoll din il-problema. Fil-budget kollu m'hemm imkien il-Gvern x'qed jipproponi li jagħmel biex jarġa' jibda jibni r-reputazzjoni ta' Malta, biex jarġa' jibda jagħti saħħa lill-istituzzjonijiet. Wissa li l-konsegwenzi ta' dan se jsofruhom fuq kollox il-ħaddiema. Al kontrarju, l-Partit Nazzjonalista anke mill-Oppożizzjoni ippreżenta numru ta' dokumenti bi proposti serji. F'5 snin biss il-partit li suppost jirrappreżenta l-fqir madux, il-partit tal-ħaddiema madux, il-partit tal-fqir il-vulnerabbli madux, imma ħajsibu dawn in-nies il-bżonn illi jitkellmu mal-Partit Nazzjonalista, li jiġu għand il-Partit Nazzjonalista u aħna qegħdin hawn biex nisemgħu, biex nagħtu każ, biex inleħnu dawn il-weġat.